Il-Partit Nazzjonalista qal li daħħal il-proposti fil-konsultazzjoni pubblika dwar il-liċenzja tal-kontratturi u qal dan minkejja li ġie żvelat kif fil-fatt l-istess partit ma pparteċipax f'din il-konsultazzjoni wiesa' brabta ma' setturi importanti f'pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista mera sewa magħruf u qal bil-kontra ta' dak li verament tagħmel permezz tad-Deputat Nazzjonalista Tony Bezzina li mal-mikrofonu ta' One News qal li l-Partit Nazzjonalista xeba jressaq proposti. Onorevoli, semmi li proposta li resaqtu dwar il-liċenzjar tal-kontratturi? Ġbanna resqu proposti sa' Semmi mill-2019. Mhux talli hekk talli meta l-ġurnalista dan l-istazzjon ikkoreġa lid-deputat nazzjonalista li mhux minnu sottometta dajat fil-konsultazzjoni, Tony Bezzina qal li l-Partit Nazzjonalista għamel dan. Dawn id-dikjerazzjonijiet ikomplu jikkonfermaw l-inkonsistenza tal-Partit Nazzjonalista dwar din il-materja tant importanti għal pajjiżna, inkonsistenza li deret f'mistoqsijiet li wieġeb id-deputat Stephen Spiteri meta sostna li fil-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista ġie diskuss il-fatt li kellu jieħu sehem fil-konsultazzjoni pubblika dwar il-liċenzja tal-kontratturi. Dan minkejja li l-istess konsultazzjoni baqgħet marat l-ebda sottomissjoni mill-Partit Nazzjonalista. Aħna ddiskutejna dan kollu fil-grupp parlamentari. Iżda din l-inkonsistenza ma taqafx hawn, kif id-deputat Stanley Zammit ftit tal-ġimgħatilu tenna li l-Partit Nazzjonalista kellu sal-21 ta' April biex jitfa' sottomissjoni tiegħu. Indikazzjoni ċara tal-intenzjoni ta' Zammit li jieħu sehem f'din il-konsultazzjoni madankollu għal xi raġuni intenzjoni li qatt ma mmaterjalizzat. Liċenzjar tal-kontratturi qegħdin fi proċess ta' konsultazzjoni. Aħna u l-stakeholders kollha, ġifieri. L-iktar minn ġimgħatkom qasħadtu pożizzjoni, inti semmejna li ħadd iddiskutu. Għandna jekk min issejjer żball sal-21 ta' April. Intant qudiem dawn id-dikjerazzjonijiet kontrastanti li jkomplu jikkonfermaw in-nuqqas idejat u pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista fuq suġġett daqstant importanti, deputati nazzjonalisti oħrajn ma kellhomx għażla ħlief ma jweġbux għall mistoqsijiet ta' dan l-istazzjon. Onorevoli, semmi li proposta li resaqtu dwar il-liċenzja tal-kontratturi? Thank you. Semmi li proposta. Ma restaqtu xejn fil-konsultazzjoni pubblika? Għalfejn ma għaltux fil-konsultazzjoni pubblika? Għalfejn mhux fil-konsultazzjoni pubblika? Kontra tal-kontratturi li restaqtu? Diversi licenzi. Proposti li restaqtu? X'kienu? Dan għal kontrarju tal-Kap Nazzjonalista li sostna kif il-Partit Nazzjonalista m'għandux għalfejn jipparteċipa f'dawn it-tip ta' proċessi mill-Gvern. Aħna m'għandniex għalfejn nipparteċipaw fi proċess. Ma jfissirx illi nagħmlu sottomissjonijiet lill-Gvern